On gun! Ready! Ready, start! On gun! Ha! Mat-tokki ta' nofsinhar b'9 tiri ta' kanuni li ġew sparati mill-barrakka ta' fuq, Malta selmet lil Prinċep Philip. Ir-rabta tad-Duka ta' Edinburgh ma' Malta se tibqa' mnaqxa fl-istorja ta' pajjiżna. Ir-Reġina Elisabetta min-naħa tagħha dejjem iddeskrivit bi kliem sabiħ il-perjodu meta l-koppja rjali għexet f'Malta, il-bot mill-attenzjoni tal-medja Ingliża. F'dak il-perjodu l-Prinċep Philip kien stazzjonat Malta mar-Royal Navy. Id-Duka ta' Edinburgh kien iżur lil Malta b'mod frekwenti u kien reġa' ġie f'pajjiżna meta ngħatajna l-indipendenza frott il-ħidma tal-Prim Ministru George Borg Oliver. Dan fil-waqt li ma naqsu żjara toħra tul is-snin fosthom il-laqat ta' ċokim. Intant il-moviment George Cross fakkar il-memorja tal-Prinċep b'diversi messaġġi u bukketti tal-fjuri li tpoġġew barra Villa Guardamangia fil-Pjetà. Marufa wkoll bħala Casa Medina, preċiżament fejn għexu l-Prinċipessa Elisabetta qabel ma saret Reġina u l-Prinċep Philip fl-ewwel snin ta' żwieġ tagħhom bejn l-1949 u l-1951.